Konferenza msejħa Empowering Change, Technology and AI in the Fight Against Human Trafficking bdiet titlaqqa f'pajjiżna bis-sem ta' esperti mill-pajjiżi membri tal-Kunsill tal-Ewropa flimkien ma' rappreżentanti ta' gvernijiet u għaqdiet volontarji li jaħdmu fis-settur. Dawn esploraw kif l-għodod teknoloġiċi moderni jistgħu jservu biex isaħħu l-koordinazzjoni fuq livell nazzjonali u internazzjonali fil-ġlida kontra traffikar uman favur il-protezzjoni tal-vittmi u fil-prosekuzzjoni ta' traffikanti tal-bniedem. Din il-konferenza organizzata mill-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa għandha rilevanza speċjali fl-isfond fil-Gvern Malti mis-sena li għaddiet beda jimplementa l-Istrateġija Nazzjonali kontra traffikar uman. Fil-ftuħ tal-konferenza li għal-4 filgħodu s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg wissit li anke traffikanti tal-bniedem qegħdin jagħmlu użu mit-teknoloġiji innovattiva u għalhekk essenzjali li din il-pjaga globali li tiġġenera miljuni ta' euro kull sena fl-ekonomija sewda tiġi trattata b'determinazzjoni mill-gvernijiet u l-awtoritajiet bi strateġija koordinata li tpoġġi fuq quddiem net l-interess tal-vittmi. Il-ġida kontra traffikar umani hija priorità dan il-gvern tantu hekk li issa l-oħra nedejna l-ewwel strateġija nazzjonali ta' kif l-istituzzjonijiet tagħna ser jiġġieldu din il-pjaga soċjali. U għaldaqstant qed naraw kif l-iżvilupp tal-intelligenza artifiċjali tista' tkun ta' deddida, però qed naraw kif għandna nużaw dik l-intelligenza, dik it-teknoloġija sabiex ngħinu aktar lil vittmu jkollna rispons ferm aktar effiċjenti biex ngħinu lil aktar persuni. Id-Direttriċi Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa dwar id-demokrazija u d-dinjità umana Marija Rutanen iddikjarat l-impenn tagħhom li jkomplu jagħtu l-appoġġ kollu f'dan il-qasam waqt li fakret fl-20 anniversarju minn l-Kunsill tal-Ewropa approva l-konvenzjoni u l-pjantazzjoni kontra traffikar tal-bnedmin. One News tkellem ma' Michael Camilleri, direttur fid-Direttorat tad Drittijiet tal-Bniedem dwar kif l-intelligenza artifiċjali tassew tista' tgħin f'din il-ġlieda. Ovvjament huwa importanti ħafna li nibdew fil-bidu bħala awtoritajiet u bħala enforcement biex inkunu pass il qudiem minn traffikanti biex naraw iktar kif flimkien bejn il-pajjiżi kif ħankunu qegħdin niddiskutu llum waqt il-konferenza ħajkonna aktar minn 35 membru ta' pajjiż differenti tal-Kunsill tal-Ewropa kif nistgħu flimkien naħdmu ikonna affarijiet konġuni u flimkien niġġieldu din il-ġlieda.